Probabbilta jew probabilità. Proset jew prosit. Vera jew veru. Dawn il-kelmiet huma kollha kemm huma korretti, imma spiss waslu għal nuqqas taqbil bejn il-kittieba. X'riċerka saret dwar il-varjanti fonetiċi u kif l-aħjar inniżluhom fil-kitba? Il-varjanti fonetiċi hemm min jitħawadhom mal-varjanti ortografiċi. L-ewwel x'inhi d-differenza bejniethom. Il-varjanti ortografiċi huwa dak il-kliem li tippronunzjah l-istess u tikdbu jew inkella staj tikbu b'modi differenti. Imma dawn id-deċiżjonijiet numru wieħed il-varjanti ortografiċi ġew diskussi fid-deċiżjonijiet numru wieħed. Il-varjanti fonetiċi huwa dak il-kliem li tippronunzjah differenti u jinkiteb ukoll differenti u sal-lum huwa aċċettat it-tnejn bħala tajjeb. Xi drabi jista' jkollok anke tliet forom differenti ta' kelma. U minnu fil-Malti għandna ħafna. Pereżempju, kliem bħal probabilità, it-tarf bilta hemm 4 modi. Jista' jkun probabilità jew probabbilta bid-doppja B, imbagħad hemm probabilità jew probabbilità. Hemm 4 modi. U apparti ta' kif jistgħu jingħadu huma wkoll ta' kif jistgħu jinkitbu. Ġifri l-varjanti mhumiex fonetiċi biss iżda wkoll ortografiċi. U huma kollha aċċettati kemm fit-taħdid kif ukoll fil-kitba. Għandek kliem bħal ikkonsidra u ikkonsidra, qed ninnotaw li d-differenza tista' tkun sempliċement vokali. Għandek kliem bħal min jgħidlek sfortunatament, min jgħidlek sfortunatament. Li huma tajbin dawn, li mit-tajba minnhom. Sal-lum huma aċċettati tnejn. U ma naħsbux ukoll li din il-varjetà tolqod biss l-kliem li ġej mir-Rumanz jew inkella forsi mill-Ingliż, imma anke kliem li ġej mill-Arbi. Kliem li jeżisti ħafna, pereżempju hawn min jgħidlek akbar, hawn min jgħidlek ikbar. Hawn min jgħidlek aktar, hawn min jgħidlek iktar. Hawn min jgħidlek ġab, hawn min jgħidlek ġib. Jew inkella min juża ċaka jew ċaqa. Sal-lum dan il-kliem huwa aċċettat it-tnejn kemm fit-taħdid kif ukoll fil-kitba. Xi eżempju ta' dawn il-varjanti fonetiċi għandek kliem li ġej mill-Arbi li diġà huwa stabbilit fil-Malti, bħal pereżempju għandek bidla fil-vokali. Beża u baża. Tela u tala. Hemmhekk qed naraw bidla fil-vokali. Intużaw it-tnejn. Forsi waħda minnhom tkun tintuża aktar minn oħra. Imma mhux kliem mill-Arbi biss, għandek kliem li ħafna kliem li ġej mit-Taljan. U hawnhekk għandek ħafna drabi il-varjazzjoni tkun fil-vokali. Pereżempju, pożizzjoni, pożizzjoni. Ninnotaw li fl-ewwel sillaba hemmo pożizzjoni, fl-ewwel sillaba tal-kelma l-oħra pożizzjoni. Varjazzjonijiet oħra jistgħu jkunu tal-vokali, pereżempju x'ngħid proset jew prosit. It-tnejn huma aċċettati kemm fit-taħdid kif ukoll fil-kitba. Jew inkella anka, anke jew anki. L-istess, dawk huma kollha eżempji ta' varjanti. Kliem bħal dan jista' jkun problematiku l-ewwel minħabba n-nuqqas ta' konsistenza. Jekk inti qed tikteb jinnna f'artiklu, daqqa ħad tikteb jinnna f'responsabilità mod, imbagħad ħad tikteb responsabilità mod ieħor, xi drabi laqqas biss tinduna inti stess daqqa qed tikteb kelma imbagħad tikteb kelma oħra. Xi drabi inti tajt mod u tikteb mod ieħor. Xi diffikultà oħra tista' tkun illi kelma li mhix varjant jaħsbuha varjant imbagħad bil-kontra. Pereżempju għandek tanbur u tambur. Fit-taħdid faċli tħallat in mal-m, però fil-verità it-tajba hija tanbur u tambur hija ħażina. Mhijiex varjant, imma hemm min jgħidu le naħseb dawk aċċettat it-tnejn, meta fil-verità jkunu ħżiena. Eżempju ieħor pereżempju pulizija u pulizija. Pulizija hija ħażina mhijiex varjant, it-tajba biss hija pulizija. Varjanti fonetiċi għandna mijiet. Mela fil-waqt fil-varjanti ortografiċi, ġifieri dawk li konna nippronunzjawhom l-istess u nikdbuhom differenti, stajna nażlu kelma u mhux oħra. Fil-każ tal-varjanti fonetiċi fejn qed ngħidu għandna mijiet, s'issa fil-lista li għandna diġà għandna mijiet u qed nippruvaw inkomplu niġbru biex nagħmlu lista komprensiva kemm jista' jkun, mhux bil-fors niddeċiedu li nanna nikdbu jew nippronunzjaw varjant u mhux ieħor. Għax aħna minn aħna biex ngħidlek għajt ċaqa u mhux ċaka, meta it-tnejn jintużaw. Imbagħad is-soluzzjoni kif għadna mhux bil-fors kulli nażlu wieħed minnhom. Imma forsi jingħadu fi gruppi għax dawna nistgħu niggruppjawhom jien naf kliem li jvarjaw b'vokali jew kliem li jvarjaw fit-tarf tagħhom biss.
namlu setta kriterji, naqsmuhom fi gruppi u forsi l-aktar li nkunu nistgħu ngħidu wara dan il-varjant jintuża aktar mill-varjant ieħor. L-ewwel inniżlu l-aktar varjant li jintuża. Ħalli mbagħad jekk xi ħadd ikun qed jikteb ikollu lista uffiċjali ta' dawn il-varjanti u stess jgħid tara dan il-varjant jintuża aktar minn ieħor, mela naħseb jien aktar jaqbel li nuża lilu mill-ieħor. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.